Donna saret parti mill-kultura tagħna li napprezzaw dak li huwa antik. F'sa ftit ta' żmien ilu konna nwarbu ċerti oġġetti li huma prezzjużi sempliċiment biex impoġġu xi ħaġa ġdida minn flokhom. Il-qadim s'intendi għadda mill-prova ta' żmien u mhux neċessarjament għadu funzjonali għall-eżiġenzi ġodda. Il-ġdid huwa sinjal ta' ħajja u forsi jwieġeb aħjar għal ħtiġijiet tal-lum. Dawn il-ħsibijiet għaddew minn moħħi meta rajt l-ewwel lezzjoni tal-lum meħuda mill-profeta Iżajja. Arawni, se nagħmel ħaġa ġdida. Il-profeta Iżajja qiegħed ikellem lill-poplu tal-Alla li qiegħed fl-eżilju ta' Babel u qiegħed iħabbarlu li huwa sejjer jikseb mill-ġdid il-ħelsien. Fl-istorja tal-poplu tal-Alla kien hemm ukoll jasar ieħor, il-jasar tal-Eġittu, però dawna oriġinaw b'mod differenti filwaqt li il-jasar tal-Eġittu ġie wara żmien ta' ħbiberija tal-poplu ta' Alla mal-poplu Eġizzjan, l-eżilju ta' Babel kien ġie wara li l-poplu warrab lill-Alla u għaldaqstant kien qiegħed iħallas permezz tal-eżilju għal dnubiet tiegħu. Ara, se nagħmel ħaġa ġdida. Il-poplu ta' Alla dineb għaliex warrab lill-Alla u poġġa ħwejjeġ oħra minn floku. U għaldaqstant kellu jħallas għal dnub tiegħu. Imma Alla qiegħed joffrilu mill-ġdid il-ħniena tiegħu. Alla li huwa imġarrab għaliex jekk wieħed jerġa' jifli sewwa il-kliem tal-profeta Iżajja jgħidilna Alla qabbejtni bidnubietek, għajjejtni biħżunitek. Jienu li ħassart dnubietek u li ħtijietek iżjed ma niftakarhomx. X'qawwa għandu dal-kliem li ġej minn fom Alla lill-poplu tiegħu. Alla qiegħed joffrilu il-ħniena u l-maħfra tiegħu. Iżda l-ogħla manifestazzjoni li Alla qiegħed jagħti lill-bniedem bħala maħfra hija ssib il-quċċata tagħha fuq is-salib tal-Mulej Ġesu. Issib il-quċċata tagħha fil-batija, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Għaldaqstant għandna it-tieni lezzjoni tal-lum fejn San Pawl jirreferi propju għal Ġesu Kristu li huwa qiegħed ixandar. Fil-Vanġelu tal-lum għandna xena differenti. Kristu qiegħed jagħti il-fejqan lil wieħed mifluġ. Dan huwa wkoll simbolu ta' fejqan aktar mifrux li Alla jagħti lil kull wieħed u waħda minna li jemminna fi Kristu Ġesu. U għalhekk San Pawl nerġgħu nirreferu għat-tieni lezzjoni tal-lum jitkellem dwar ix-xandir ta' Kristu. U Alla li iwettaq sew lilkom u sew lilna fi Kristu u li ikkonsagrana għalih innifsu u li jimmarkana wkoll bis-siġil tiegħu u tagħna bran l-Ispirtu tiegħu fi qlubna. Issa aħna wkoll nistgħu nkunu marbutin mal-imoddi tagħna, mal-qadim. Imma Alla qiegħed joffrilna il-ġdid. Qiegħed joffrilna il-maħfra u l-ħniena tiegħu. Ara, se nagħmel ħaġa ġdida.
dawn il-kliem il-mulej qiegħed jgħidu lilna l-koll. U allura huwa min-naħa tagħna li aħna rridu naċċettaw din l-ħniena u l-maħfra tiegħu. Iżda biex wieħed jagħmel dan, wieħed irid ikollu il-kuraġġ. Il-kuraġġ meħtieġ li jiġi propju mill-fidi tagħna fi Kristu Ġesu. Meta Alla jara l-fidi tagħna jgħidilna San Pawl fit-tieni lezzjoni tal-lum, allura huwa joffrilna il-maħfra u l-ħniena tiegħu. Min-naħa tagħna ħajjitna hija wkoll manifest kontinwu tal-imħabba t'Alla lejna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Allura il-liturġija llum issaqsina u tgħidilna kif qiegħed twieġeb għal dina l-istedina, għal din l-istqarrija ta' Alla li qiegħed joffri il-maħfra u l-ħniena tiegħu. Naħseb it-tweġiba insibuha propju bit-talba li biha bdejna l-liturġija tal-lum. O Alla li tista' kollox, għatina li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil nagħmlu dak li joġob lik.